Senjuri, inselmilkom ġdid u grazzi tal-li għattu maħna għal-program Ribna li xandara kol-jum it-nej sal-ġimma ftit minuti qabel l-aħbarijiet fejn inżommukom aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna. Illum ser nkun qegħdin nitkellmu ftit minuti kollox dwar is-settur ta' ġustizzja. Kemm il-darba tkellimna dwar dan l-istess settur u s-settur li jolqot mijiet ta' nies jekk mhux eluf ta' nies għaliex xi darbi oħra kollok x'taqsam mhux biss forsi ma' tribunali imma mal-qrati tagħna iżda huma wkoll is-servizz ta' kif inti takkwista il-ġustizzja tiegħek jekk tħoss li għandek xi dritt tiegħek illi ma ġiex jingħata lilek. Illum se nkun qegħdin nitkellmu dwar ir-rwol ġdid. Ir-rwol riforma ta' kummissarju għall-standards fil-ġudikatura. Aħna nitkellmu dwar standard commissioner fil-politika pereżempju għal dawk li għandhom ir-rwol fil-politika ġewwa pajjiżna. Din id-darba r-riforma kostituzzjonali tajjeb il wieħed jagħmel referenza għal dan, ġifieri anke trid l-għajnuna trid id-2 terzi, trid iż-żewġ terzi fil-Parlament Malti sabiex jgħaddu dawn l-istess riformi. L-iskop tagħha huwa sabiex inkomplu nsaħħu kemm is-saltna ta' dritt ġewwa pajjiżna iżda li nissalvagwardjaw ukoll id-drittijiet taċ-ċittadini privati in ġenerali fis-soċjetà tagħna. Ħanħalli f'idejn Owlen għandu aktar informazzjoni dwar dan, iktar dettalji u iktar minn hekk ukoll taraw ukoll il-Prim Ministru min naħa tiegħu kif qiegħed jgħid kif qiegħed f'taħdidiet mal-Oppożizzjoni għaliex hekk l-Oppożizzjoni tagħżel li tkun kontra xi ħaġa bħal din, bażikament qiegħda tiċħad dritt ġdid li issa jingħata liċ-ċittadin jekk iħoss illi b'xi mod ieħor il-ġudikatura lilu weġġatu jew inkella ħass li hemm xi inġustizzja miegħu. Insegwu flimkien. Ġew proposti diversi riformi b'emendi mresqa il-qudiem fil-Kostituzzjoni biex fost l-oħrajn jinħoloq ir-rwol ta' kummissarju għall-standards fil-ġudikatura li ġew diskussi mal-assoċjazzjoni illi tirrappreżenta il-ġudikatura. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar dak li se jkun mistenni mill-Kummissarju l-ġdid ġela darba din tikseb iż-żewġ terzi tal-Parlament. U din il-figura tal-Kummissarju tal-Standards se tkun qed tara wkoll pereżempju li l-prattiċi tax-xogħol bejn il-ġudikatura jkunu uniformi għax għandek realtajiet illum fejn għandek il-maġġoranza assoluta tal-ġudikatura li taħdem sija twal ta' xogħol. Li minn dak li huwa mistenni minna, però għandek ammont ċkejken tal-ġudikatura ċkejken ħafna illi qegħdin underperforming. Il-funzjoni waħda minnhom tal-Kummissarju tal-Standards tkun dik illi tiżgura illi kulħadd qed jagħti l-performance massima tiegħu fuq il-post tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li kien hemm taħdidiet mal-Oppożizzjoni waqt li nnota li dawn l-emendi se jsaħħu l-istandards fil-ġudikatura. Jekk l-oppożizzjoni hija bona fede u tittara li jkollna elevazzjoni tal-istandards ta' il-pajjiż, aqqas nemmen li l-oppożizzjoni għandha topponi, però mill-oppożizzjoni tal-lum li sfortunatament hija waħda mingħajr ebda direzzjoni u mmexxija minn kapijiet differenti. Ma neskludi xejn jekk l-oppożizzjoni se tkun qiegħda tieħu pożizzjoni kontra dan l-abbozz ikun ifisser illi ma tridx il-ġudikatura tkun accountable lejn is-soċjetà maġġel. Dawn l-emendi huma importanti biex inġibu uniformità biex issir ġustizzja. Grazzi Owlen ta' l-ispjegazzjoni dettaljata li tajtna u konċis bħal dejjem jiena minn ħatijaj ma baqa' li xejn iżjed xi nżid infakkarkom illi jekk tliftu xi programm jew ieħor tistgħu issegwu dawn l-istess filmati li ntellgħu minn jum għal jum fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Ribna. U hemmhekk ukoll tistgħu issegwu intom xi jkun qed jiġri minn jum għal jum dejjem naturalment b'doża politika. Sinjuri, għalissa nsemmilkom u grazzi.